jien Ertin Garwana, student universitarju, nistudju għal-perit. Xogħli hawnhekk huwa nejn meta jkun hemm bżonn armaw il-wirja jew xi xogħol ieħor, u fil-kumitat Underworld ta' kaxxir fejn nagħmlu lotteriji, nagħmlu wiklit u niġbu xi donazzjonijiet biex imbagħad inħallsu l-istatwarju l-artisti. Issa sa nintaqgħu ma' Alan Sherry li sa jgħidilna aktar dwar il-banda l-wiri tal-wirja. Nirringrazzjak. Grazzi lilkom. U kemm huma sbieħ, ma nistax ngħidlek kemm qed nammira l-arti tiegħek. Kif bdejt? Meta bdejt tagħmilhom? Bdejt madwar 15-il sena ilu issa. Jiena trabbejt familja ta' ħajjata u daqsxejn artistika wkoll, ġifieri l-belt. Nannu tiegħi u l-mamma tiegħi insomma jaħdmu dan ix-xogħol kienu u għadna. U speċi l-ħajra tibda minn hemm u tiġri ġol knejjes u tara l-festi, joħduk il-festi, ġifieri tara l-armar, ikollok daqsxejn dik ix-xeħta artistika ġo fik, allura l-ħajra awtomatikament tiġi waħedha. Ħa nagħmlu hekk. Minn fejn tiġik l-ispirazzjoni? Ġmiel, ġmiel ta' anki il-pożizzjoni, il-wiċċ, minn fejn tiġik l-ispirazzjoni? Mela, biex nippreċizzaw, il-pittura hija xogħol Paul Kassar minn Għawdex, ħabib tiegħi, kollega f'dan ix-xogħol, jiġifieri aħna naqsmu x-xogħol fejn f'ambjenti differenti, jiġifieri għandek l-element tal-ħjata, l-element tad-disinn u l-isfumar u l-element tal-pittura. Apparti wkoll li jidħol f'din fil-kassa dil-banda l-ora għandek xogħol fl-injam ukoll. U l-ewwel ma jiġri u li l-persuna f'dan il-każ Stephen jiġi avviċinak jgħidlek isma' nixtieq sed banda l-ori, jgħidlek bejn wieħed u ieħor id-dimensjoni tagħhom xi xtieq jew u xi xtieq ġo fihom. U minn hemm nitilqu l-ewwel ma nagħmlu li nistudja l-post fejn se jkunu armati. Għax l-affarijiet li jkollok madwar din il-biċċarmar ta' fetwa. Kif inti tistudja l-post, f'dal-każ pereżempju ħattart għandek il-pjazza fil-ġenb hemm il-kampnar tal-Knisja ta' ħattart li huwa kbir mhux ħażin. Allura bil-fors il-proporzjon tagħhom trid ittih għat-tul fl-għoli biex inti tibbilanċja mhux imbagħad jintramaw u jidru żgħar, eżempju. Kif tissettja bejn wieħed ieħor it-triq fejn trid tmur tibda d-disin. Nibdew id-disin fuq il-karta tu scale, niskeċċjaw u aħna niskeċċjaw u nkunu qed nuru lill-klijent li qed jikkommissjona x-xogħol x'e aħna nagħmlu, mill-maġġoranza ma' Stephen dak li nagħmlu huwa ben fatt għax għandna fiduċja sħiħa f'xulxin jiġifieri naħdmu tajjeb ħafna flimkien għandna n-numru sta' snin kif qalu stess. U joħroġ id-disin. Meta nikkonfermaw li d-disin huwa tajjeb, jitkabbar fuq il-kartun bl-idej, jiġifieri jsir nofs dak li qed naraw warajna jsir fuq il-kartun. Imur għand il-ħajjata, f'dan il-każ insellem lil ħajjata mill-birgu li ħadmu dan ix-xogħol u insomma jibdew ifasslu fejn irid jiġi abjad, fejn irid jiġi vjola, iswed, eċetera, eċetera. Kif titlesta mill-ħjata terġa' tiġi għandi u jiena nisfuma bil-kuluri skont l-okkażjoni ħanajdu hekk għax jekk għandek il-ġimgħa kbira, għandek l-iswed, il-vjola, l-gris. F'dal-każ konna daqsxejn innovattivi daħħalna anke l-isfar f'daqsxejn bil-prominenza ġifieri. U jsir l-isfumar, biss ngħidlek li anke pereżempju jekk għandek il-fjuri ġol bandalora, hemm differenza bejn il-fjuri li nisfumaw fix-xogħol tal-festi, ħaġa li iktar allegra. Għal-kuluri għat-ton li nużaw f'dan il-każ fil-ġimgħa kbira. Kif tkun lesta mill-isfumar, teħel il-pittura, jisir xogħol ta' injam l-infun sar minn wara biex nibżgħu l-pittura speċjalment, u mbagħad jekk il-bambin irid jiġifieri meta titżanżan titgawda mill-pubbliku in ġenerali u kif qal Stephen tikkumplimenta dan is-sett sabiħ ta' varri tal-ġimgħa l-kbira. Jiġifieri qed naraw illum daw il-pandalori magħmulin speċjalment għall-ħattart u din hija waħda minn kemm total? Minn 12. Minn 12. Is-sena l-oħra
saret oħra li għat ma kenniex xorti ngawduha, nisperaw li din is-sena almenu forsi ngawduha wkoll. U pass pass dejjem mixjin insomma biex nilħqu l-mira finali li jkun hemm il-pjazza ta' Attard timżejna kif ixaq għall-festa tal-ġimgħa kbira. Għal-futur, x'għandek ippjanat fuq dan l-armar? Fim il-futur huwa li dejjem issebba l-oġġett u dejjem tkabbar hux hekk. Aħna bħalissa għandna l-basic, kif spjegajtlek, ħwejjeġ jistgħu jinbidlu, ir-raġġiera minn tal-ram tista' ssir tal-bronz jew anke tad-deheb. L-affarijiet lussużi li għalija jien personali jien meta mur ġo knisja għal-gandliri tad-deheb li nara għaliex nara affarijiet ta' ċaċu. Jien dik il-mentalità tal-antika, ġifieri alla biss jaf fejn nistgħu naslu bjadi. Ir-randan huwa għal-kull nisrani sejħa għal-penitenza, għal-konverżjoni u għalhekk għar-rikonċiljazzjoni ma' Alla. Ir-randan noħob insejjaħlu żmien ta' grazzja. Huwa żmien twil, għandna 40 ġurnata li fihom permezz ta' smieħ tal-kelma ta' Alla. Aħna nistgħu nirriflettu fuq fejn insabu fil-mixja nisranija tagħna u fil-waqt li nirringrazzjaw lil Alla tat-tajjeb li għamel magħna u nfaħruh u nkomplu ngħixu dan it-tajjeb, fl-istess ħin narfu wkoll fejn m'aħna ssejrin daqshekk tajjeb, fejn allura għandna bżonn il-grazzja tal-konverżjoni. U ir-randan huwa din il-mixja dal-pellegrinaġġ li jwassalna biex niċċelebraw lejt il-kbir tal-Mulej fejn bħala knisja mxerda mad-dinja kollha aħna ngħixu mill-ġdid it-tbatija, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesù. Għax Kristu jixtieq li aħna wkoll inqumu miegħu. Inqumu miegħu mhux biss fl-aħħar tad-dinja meta isseħ il-qawma mill-imwiet, imma wkoll li aħna fil-ħajja ta' kuljum inqumu minn dak li huma d-difetti tagħna, l-iżbalji tagħna, in-negattività tagħna biex inkunu iktar qrib tal-Mulej, inkunu ħaġa waħda allura ma' Kristu l-xogħol. Imma qabel ma naslu għallejt il-kbidu nagħmlu flimkien fidi kbira u anke bil-ferħ dan iż-żmien għażiż li huwa żmien ta' grazzja u rikonċiljazzjoni. Dan huwa ir-randan imqaddes. Illum intqajna ma' Stephen Camilleri minn Attard u l-ħbib tiegħu. Inkomplu insegwu ix-xogħol tiegħu fil-ġimgħat li ġejjin. Nerġgħu nintaqgħu għada fl-istess ħin, grazzi li segwejtu u l-lejl it-tajjeb.